Adrian Delija kellu raġun dwar il-kwistjoni tal-inkjesta tal-Maġistrat Aron Buġejja dwar il-kumpanija eGrant. Jisħaq dan l-editorjal ta' The Times of Malta li jitratta l-konklużjonijiet tal-inkjesta li kienu pubblikati u li fihom intqal li ma nstabet l-ebda prova li kien hemm xi rabta tal-kumpanija eGrant mal-Prim Ministru jew xi ħadd mill-familja tiegħu. L-editorjali semmew wkoll il-fatt li l-bieraħ iltaqa' l-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista u qabel u tal appoġġ lid-deċiżjonijiet tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. The Times of Malta tajt li Simon Busuttil bħala kap tal-Partit Nazzjonalista kien prova jieħu vantaġġ politiku mill-allegazzjonijiet li kienu saru u li kien jitrattom daqs kieku kienu provi konkreti. Simon Busuttil assuma r-responsabilità tat-telfa elettorali u rreżenja minn mexxej tal-Partit Nazzjonalista. Daqstanti ieħor għandu jirreżenja issa mill-grupp parlamentari wara l-konklużjonijiet tal-inkjesta, isostni l-editorjal. L-editorjal jgħid li jekk Simon Busuttil jimxi ma' dak li qallu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ikun jista' jkompli l-ġlieda tiegħu kontra l-korruzzjoni xorta waħda.